Għad maħlomt żgur li kont sa nieħu post dak li kien qed itini il-ġurament bħala avukat. Però fis-snin li baqali nagħmel mezz kif għamilt bħala mħallef biex l-ewwel net naqdi ċ-ċittadina x'aħna d-dmir tagħna kemm avukati u kemm ġudikanti huwa l-ewwel net lejn in-nies li jiġu jitolbu ġustizzja qudiemna. Dan qalu l-Prim Imħallef il-ġdid, Joseph Azzopardi, fl-ewwel diskors tiegħu fil-Qorti qabel beda jisma' l-ewwel kawża tal-Appell bħala President tal-Qorti Maltija. Dr. Azzopardi talab għal kooperazzjoni ta' kull min imisma' l-Qorti biex jindirizza l-problema tad-dewmien. Waħda mill-problemi li għandna fil-Qrati Superjuri hija appuntu id-dewmien biex kawża tibda tinstema' fil-Qorti tal-Appell. U dan ġej mill-fatt illi pereżempju fil-prim awla llum qed jinqatgħu ħafna iktar kawżi. Qed isiru ħafna iktar kawżi kostituzzjonali. B'riżultat illi naturalment iktar ma jinqatgħu kawżi fil-prim istanza iktar ikonna appelli. Però tajjeb hawnhekk anke tidħol ċerta responsabilità tal-avukati. Stqar li l-esperjenza l-mitu li d-dewmien hija problema li għandha tiġi indirizzata b'mod imminenti u saħaq li dan jista' jsir biss jekk kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Filwaqt li fakkar li fl-aħħar sentejn saru rekords ġodda fl-għadd ta' sentenzi li ngħataw, stqar li hemm ħafna iżjed xi jsir u talab għal kooperazzjoni mingħand l-avukati u dawk kollha konċernati biex il-proċess ġudizzjarju ikun iżjed effiċjenti u li jaqdi b'mod tajjeb liċ-ċittadin li qed ifittex ġustizzja. Il-Prim Imħallef Azzopardi għażel li llum ma tkunx biss ċerimonja simbolika, iżda jibda jisma' mill-ewwel il-kawża qudiemu. Is-soltu l-ewwel seduta ta' ġudikant tkun waħda simbolika, fis-sens li ma ssirx seduta propja. Għażilt li nagħmel dis-seduta bħala parti mis-seduta normali tal-Qorti tal-Appell propju biex nuri da' sens simbolika illi simbolika fis-sens illi tant għandna x'nagħmlu fil-Qorti tal-Appell li ma nistax naffordjaw illi nagħmlu seduta simbolika. Il-President tal-Kamra tal-Avukati George Hisler stqar li anke l-Kamra tal-Avukati tħoss li hemm bżonn li jiġi indirizzat id-dewmien fil-Qorti u saħaq li bħala Prim Imħallef għandu jservi ta' punt ta' referenza għall ġudikatura kollha. Preżenti fl-awla kien hemm il-Ministru għall-Ġustizzja u Mbonnici, avukati li kienu fil-kors tal-liġi mal-Prim Imħallef kif ukoll membri tal-familja, inkluż bintu li mxiet fuq il-passi tiegħu u għażlet karriera legali.